Il-mara tan-notar Ivan Barbara appellat mid-deċiżjoni tal-maġistrat li ssir inkjesta sabiex tkun investigat tal-possibilità li f'ħajtu n-notar wettaq miżappropriazzjoni ta' fondi tal-klijenti tiegħu u frodi. L-inkjesta ġiet ordnata wkoll fil-konfront ta' Martin Notar. Ir-raġuni wara l-appell huwa li Martin Notar qed tgħid li hija ma kinitx involuta għal dak li kien jagħmel żewġha f'xogħlu. Martin Notar Rosen Barbara Zarb qalet li l-klijenti ma rnexxilhomx jippruvaw rabta bejna u bejn l-allegat reati ta' żewġha. In-notar Barbara kien ġie rrappurtat li miet bil-COVID-19 waqt li kien l-Indja biex hu martu jaddottaw tifla u wara mewtu martu irrinunzjat il-wirt. Il-klijenti tan-notar Matthew Sacco, Simon u Valerie Mallija talbu li ssir inkjesta wara li kienu taw lil Barbara ċekkijiet li ammontaw għal 30,650 euro brabta ma' konvenju li kienu ffirmaw. Dawn ma kienux l-unika klijenti tiegħu li qed jgħidu li l-flus tagħhom depożitati miegħu sparixxew. Martin Notar stqarret anke permezz tal-avukati tagħha li l-unika rabta li għandha mal-allegat reati hija frotti żwieġ li kellha man-notar u li għalhekk din il-konnessjoni hija kważi irrelevanti. Hija stqarret li fl-istess uffiċċju tan-notar Barbara kien hemm notar ieħor u li kien ikun jaf b'dak kollu li jkun għaddej filwaqt li kellu aċċess għal kull dokument u kien involut fil-proċessar tal-flus li kienu jirċievu. Rosen Barbara Zarb li hija accountant qalet li hu żewġha dejjem kienu jeżerċitaw il-professjoni tagħhom b'mod separat minn xulxin u ċaħdet kull allegazzjoni li hija kienet tieħu ħsieb il-kontijiet ta' żewġha. Hija ċaħdet ukoll allegazzjoni li l-flus tal-klijenti ġew użati biex ikun iffinanzjat il-proċess tal-adozzjoni tat-tifla mill-Indja.